fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ William u Cecilia Spiteri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma uqaddis. Kattar fuqna il-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi. Hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' l dejjem. Bi Kristu Siedna. Arem il-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jieħu tinda u jwaqqafha barra il-kamp u l-bogħod mill-kamp u semmija t-tinda tal-laqa. Kull min kien ifittex il-mulej kien joħroġ lejn it-tinda tal-laqa li kienet barra il-kamp. Kull meta Mosè kien joħroġ lejn it-tinda kien iqum il-poplu kollu u kull wieħed kien joqgħod wieqaf quddiem it-tinda u jħarsu lejn Mosè sa ma jidħol fit-tinda. Kull meta Mosè kien jidħol fit-tinda, kienet tinżel kolonna ta' sħab u tieqaf fil-bieb u titkellem ma' Mosè. Il-poplu kollu kien jara din il-kolonna ta' sħab u jieqfa fil-bieb tat-tinda u kien iqum il-poplu kollu u jmilu u jinżlu wiċċhom fl-ard, kulħadd quddiem il-bieb tat-tinda tiegħu. Il-mulej kien ikellem lil Mosè wiċċ imbuċċ bħalma bniedem ikellem lil ħabibu. Imbagħad Mosè kien jerġa' lura lejn il-kamp, imma Ġoswe bin Nun żagħżugħ ma kienx joħroġ mit-tinda. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn quddiemu u għajjat: Jahwe, Jahwe, Alla li jgħader u jħenn, tqil biex jgħadab u kbir fit-tieba u l-fedeltà. Iħares it-tieba għal 1000 ġenerazzjoni u jaħfer il-ħażen, id-dnub u l-ħtija, imma ma jħalli xejn għaddej, jikkastika il-ħażen ta' missirijiet fulidhom u fuliet ulidhom sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-art ta' ima u qal: Jekk jien tassew ħsibt ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbok, għax dan hu poplu ta' rasu ibsa, aħfrilna ħżunietna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Mosè baqa' mal-mulej 40 jum u 40 lejl mingħajr ma kiel, ħobs jew xorob ilma u kiteb fuq it-twavel il-kliem tal-patt u l-10 kelmiet. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lill-uliet Iżrael. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idun ma jgħadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ma mexiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna, daqskemm huma smewiet il fuq mill-art hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu. Ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm hu imbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħtijietna,
palma jħenni l-missier għal ulidu, ekk jħenni l-mulej għal min mandu l-biża tiegħu. Ħanin u twajjeb il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Iż-żerrija hi il-kelma ta' Alla, dak li jiżra ż-żerrija huwa Kristu, kull min isibu għandu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-disċipli tiegħu u qalulu: Fissrilna il-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibhom: dak li jiżra iż-żerrija tajba huwa bin il-bniedem. Il-għalqa hija d-dinja, iż-żerrija tajba huma wliet is-saltna, is-sikrana huma wliet il-ħażin. U l-għadu li jiżra huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja, il-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jħarquha fin-nar, hekk isir fit-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull ma jagħmel il-ħażen u jixftuh f'ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Imbagħad lill-ġusti isiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-qari tal-lum eżies jirrispondi għal mistoqsija li ħafna drabi aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna quddiem il-ħażen ta' madwarna. Min jaf kemm il-darba aħna dna id-dinja m'għadix li kienet. Il-ħażen kiber, il-ħażen qed jikber, il-ħażen qed jirbaħ. Min jaf kemm il-darba forsi anke quddiem il-ħażen aħna qtajna qalbna. U xi drabi għax influwenzati mill-ħażen jiena wkoll nonqos milli nagħmel it-tajjeb. Il-Vanġelu u l-kelma li qalilna Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa importanti. Il-ħażen u t-tajjeb, il-qamħ u s-sikrana jikbru iva ma' xulxin. Imma l-ħażen għandu it-tmiem tiegħu. Jispiċċa maħruq. Jew aħjar nistgħu ngħidu il-ħażin jaqret lilu nnifsu, mentri jittajjeb jibqa'. U għalhekk iżjed dan huwa l-invit, il-messaġġ li qiegħed jagħtina l-mulej Ġesu illum. Taqtax qalbek mill-ħażin, anke jekk forsi jagħmel ħoss aktar mit-tajjeb u hawn ħafna tajjeb li ma jidirx. Imma kun naf li il-ħażen ħajjispiċċa. It-tajjeb għad jibqa' u għad jiddi bħax-xemx fis-saltna tal-missier. Imma bil-wifqa jew ħalli issa fiduċjużi għalhekk fl-imħabba tal-missier li fina u l-koll zera żerrija tajba biex aħna nagħmlu it-tajjeb jew nresqulu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, kun mal-Knisja tiegħek
biex hija bħala l-qaddejja tiegħek tkompli tħeġġeġ lilna u turina it-triq tat-tajjeb. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet kollha tad-dinja biex jaħdmu biex it-tajjeb jirnexxi, biex it-tajjeb jinżel fil-qalb ta' kull bniedem, ħajjinqerdu l-gwerer u tant dbatija minn fostna. Nitolbuk mulej għal dawk ħotna li qataw qalbhom u qed iħossu li l-ħażin qiegħed joħnoqhom. Għatihom il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex huma wkoll jiftħu qalbhom għalik u b'kuraġġ jagħmlu t-tajjeb anke jekk dan ma jidirx, imma t-tajjeb jibqa'. Nitolbuk mulej Qaddejs biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek li hija tant meħtieġa il-kuraġġ, il-qawwa lill-eżies morda tagħna u l dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, fil-waqt li tilqa' dawn it-talbiet tiegħek, nitolbuk biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħtina l-qawwa u tagħmel minna l-koll strumenti tal-paċi u l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlu għal ġid li inti tajtina bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-mistieri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u wasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddejs, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija,
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħarruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja,
ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda, ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Dak li smajna fil-Vanġelu eżies għadu kemm seħħ magħna. Fina mhux żerrija nżeret imma Kristu nnifsu biex aħna nsiru bħalu persuni li nagħmlu l-ġid, li nagħmlu t-tajjeb. Jew għalhekk fi skiet ta' qalbna nirringrazzjawh u nfaħruh ta' din il-missjoni li huwa qiegħed jagħtina. Il-mulej għandu fiduċja fik. Int għandek it-tajjeb fik. Int tista' tagħmel ħafna tajjeb fil-ħajja tiegħek. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li huwa tawolna bimħabba bla qies ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu sjedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu tliet Ava Marijiet il-Madonna u npoġġu taħt il-ħarsa tagħha il-morda kollha tagħna. Dak kollha li matul din il-ġurnata sejjer isir anke fl-isptarijiet xi intervent fuqhom biex il-mulej jagħti l-erf meħtieġ lit-tobba u l-dak kollha li jduru bihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.